Ir-riformi li qiegħed jipproponi l-Gvern fil-liġijiet ta' droga inislu tama ġdida fost il-vittmi. Għal dan il-kappellan tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, Father Franco Fenech. Din ir-riforma se tkun qed tagħti tama ġdida lil dawk li hemm qed infużu sempliċi ta' droga, ġifieri possess sempliċi, il għaliex ovvjament jiena ngħid li l-persuna li tiġi mibgħuta tal-ħabs ma jfissirx li s-soċjetà qed tieħu l-ġustizzja li hija dovuta lilha. Permezz ta' din ir-riforma qiegħed ikun propost li persuni li jinqabdu għall-ewwel darba possess sempliċi ta' droga u minorenni jitresqu quddiem kummissarju għall-ġustizzja. Dan se jkollu l-poter li jagħti twissija jew multa amministrattiva. Jista' jirreferi wkoll il-każ li l-Bord ta' Natura Soċjali se jiddeċiedi dwar it-tip ta' għajnuna li għandha tingħata. Għalhekk naħseb li l-emendi anke f'din il-liġi se tgħin biex dawn il-persuni minflok jitabbew biex ngħidlek ikomplu jitabbew dan il-pis tal-istigma se jkollhom il-possibilità li jirċievu l-għajnuna għaliex iktar hemm bżonn ta' għajnuna milli fil-fatt ta' punizzjoni f'dawn il-każijiet. Father Franco Fenech spjega kif permezz ta' din il-liġi se jitneħħa pis minn fuq is-soċjetà Maltija. Nafu li l-ħabs iġib miegħu l-istigma u ovvjament dik l-istigma mbagħad se jkun aktar persuni li jserħu fuq l-għajnuna soċjali li jiġu mit-taxxi tal-poplu, plus li għandek iżjed persuni li għandhom ħafna enerġija x'joffru li ma jkollhomx il-possibilità li joffruha. Id-direttur kliniku tas-set għat-tabib George Grech fisser din ir-riforma bħala pass fid-direzzjoni tajba. Jidher li għaw konsens ġenerali fost min jaħdem f'dan il-qasam li dan huwa step in the right direction fid-direzzjoni tajba. Ovvjament tista' ssir iktar diskussjoni. George Grech isemmi wieħed mill-benefiċċji li jara f'din il-liġi. Li ma jitlux fil-ħabs mill-ewwel u speċjalment li ma jkollhomx il-fedina penali il-kondotta li tkun senjalata, tkun maħmuġa. Għax dik ħafna drabi hija xkiel kbir għal dawn in-nies li forsi jabbużaw mid-droga, użu personali, kollhom dawn mhumiex każijiet ħafna, ma ġieli kien hemm minnhom fejn kellhom il-kondotta mxabsa mbagħad meta jiġu biex japplikaw għax-xogħol jeħlu.